L-għajnuna li sibna mill-gvern kienet importanti biex inkomplu għaddejjin. Kien dan il-messaġġ li għadda Jonathan Tabone, sit ta' negozju li speċjalizza fit-tamir tal-arja ikkundizzjonata, residenzjali u kummerċjali, f'kummenti ma' One News. L-għajnuna li sibna importanti ħafna ma tkun ċertu għajnuna ċertu miżuri ma jettieħdux ma tkunx tista' tkompli taħdem u topera l-operat tagħna. Għalli din l-għajnuna waqt il-pandemija u waqt il-kriżi internazzjonali bla preċedent enitu sabiex illum huwa iħaddem 15-il persuna u kabbar l-operat b'żewġ imħażen. Huwa kienet titkellem waqt żjara l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista fosthom id-deputat mexxija l-affarijiet tal-Parlament Chris Fern u l-President Ramon Attard għamlu fih wienet bħal tarxien bitħejja għal jum il-ħaddiem. Preżenti wkoll kien hemm id-deputati Romilda Zarb u Davina Sammut Ħejli li appellaw biex in-nies jingħaqdu mal-Partit Laburista fl-ewwel ta' Mejju fil-Belt Valletta. Minn student ħaddiem minn naħa tiegħu żviluppa biex mara l-ħaddiem imbagħad wara kompli jikber biex hu minn naħa tiegħu sar self-employed. Apparti li huwa self-employed hu sar iħaddem ukoll l-istess ħaddiema u apparti minn hekk għandu wkoll subcontractors flimkien miegħu. Xi jfisser dan? Ifisser li aħna rridu nkomplu nkun ta' spalla biex aħna nkomplu ngħinu lil daw kollha li jridu jimirħu f'kull settur li hemm possibbli. Il-Partit Laburista kien dejjem strumentali għal ħaddiem u naħseb din hija l-ewwel okkażjoni sabiex inkunu magħna mal-Prim Ministru fil-Belt Valletta sabiex nagħtu fiduċja assoluta f'idejn il-Prim Ministru Roberta Bela.